Ir-Reġistru tal-Avjazzjoni Malti qabeż id-900 ta' ajruplan hekk kif għaxar snin l-ajruplani irreġistrati żdiedu b'mod qawwi dan tħabbar mill-Ministru responsabbli mit-Trasport Chris Bonnet waqt l-indirizza il-Malta Aviation Conference and Expo. Dan hekk kif l-2014 l-ajruplani Maltin kienu jammontaw għal 174 waqt li din is-sena l-ajruplani reġistrati telgħu għal 907. Il-konferenza qed tiġbor flimkien fuq jumej qatt ta' professjonisti ewlenin tal-avjazzjoni, innovaturi u dawk li jieħdu d-deċiżjonijiet minn madwar id-dinja. It-tema magħżula għal din is-sena hi Beyond the Horizon li qed toħloq diskussjonijiet li ħarsu il quddiem favur strateġiji innovattivi li se jsawru il-futur tal-industrija tal-avjazzjoni. Fid-diskors tiegħu fil-konferenza, il-Ministru Bonnet sostna li b'qafas leġislattiv b'saħħtu pajjiżna qed jirnexxielu jkompli attira aktar investiment minn settur tant kruċjali għall-ekonomija. F'dan l-isfond il-Ministru qal li fis-snin reċenti Malta irnexxiela tattira fost l-akbar ismijiet fl-industrija, inklużi Ryanair, Lufthansa, EasyJet u Wizz Air.